Mis-Sibt li ġej il-maskra trid tintlibes kullimkien, anki f'postijiet pubbliċi u fil-miftuħ. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne li spjega kif din il-miżura preventiva qed tidħol fis-seħħ biex nipproteġu lil nfusna. Dan kif minkejja li sal-lum jidher li f'Malta m'hawnx każijiet tal-varjant il-ġdid tal-coronavirus, bħalma ġara bid-Delta wieħed ibassar li fi żmien li ġej l-Omicron jasal f'pajjiżna wkoll. Nafu li l-maskri jagħmlu differenza u qegħdin inżidu din il-miżura li m'għandix timpatta b'mod fuq il-business jew fuq il-kultura jew fuq ħajja soċjali tagħna, imma qegħdin indaħlu din il-miżura biex niżguraw illi flimkien mal-loti tal-boosters ikonna lodda biex nsalvaw il-Milied. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll li l-ewwel tilqim tal-COVID-19 għat-tfal ta' bejn il-5 snin u l-11 sena se jasal Malta nhar it-Tnejn li ġej u mill-għada it-Tlieta 14 ta' Diċembru jibda jingħata. L-ewwel li se jitlaqmu huma tfal b'mart kroniku, imbagħad isegwu skont l-etajiet. Id-doża li se tingħata lit-tfal hija terz ta' dik tal-adulti. It-tfal ovvjament il-ġenituri tagħhom se jkunu qegħdin jirċievu l-appuntament bid-data u l-ħin u l-posta fejn jistgħu jieħdu t-tfal tagħhom għat-tilqim permezz ta' ittra jew SMS jew anke telefonata skont dak li huwa l-iżjed faċli biex isir. Fil-ġurnata li l-kumpanija li ħolqot il-vaċċin tal-Pfizer ħabbret li testijiet preliminari qed juru li t-tielet doża tal-vaċċin tipproteġi kontra l-varjant il-ġdid, Chris Fearne qal li se jonqos il-perjodu biex tittieħed id-doża addizzjonali wara t-teħid tat-tieni doża. Jidher li min ikun booster għandu protezzjoni qawwija anka kontra dal-varjant il-ġdid. Li din hija aħbar tajba ħafna għalina, speċjalment għax konna wieħed mill-ewwel pajjiżi li bdejna nagħtu t-tielet doża li bdejna nagħtu l-booster. Tant illi sallum għandna 145,000 resident ġewwa Malta u għawdex illi irċevow il-booster dose. Sa issa it-tielet doża qed tingħata 6 xhur wara t-tieni doża. Issa, skont pariri xjentifiċi mogħtija fuq testijiet tal-immunità u anke minħabba l-effettività kontra l-Omicron, it-tielet doża tista' tingħata 4 xhur wara t-tieni doża. Millum stess ħankunu qegħdin innaqsu l-perjodu ta' bejn it-tieni u t-tielet doża għal minimu ta' 4 xhur. Jiġifieri persuna li jkun ilu iktar minn 4 xhur illi ħa t-tieni doża tal-vaċċin, tkun xi tkun AstraZeneca, Pfizer, Moderna, jew Johnson & Johnson jista' jirreġistra għandu 50 sena fuqhom ovvjament jista' jirreġistra immedjatament għal vaccin.gov.mt. L-għada li wasal minn Brussell fejn kien ma' Ministri Ewropej oħra tas-Saħħa, il-Ministru Fearne qal li jidher biċ-ċar li l-akbar rati ta' mwiet qegħdin fil-pajjiżi fejn hemm rati baxxi ta' tilqim u dan jikkonferma l-effettività tat-tilqim kontra l-coronavirus, inkluż il-varjant il-ġdid.